L-orrif, ferħu ħafna meta raw il-kewba, undu naw li jissa kellhom gwida żgura li seta twassalhom fejn xtaqgħu. L-għada, komplew mixin, din id-darba imma iggwidati mill-kewba li tant kienet qawwija li anke binar kienet tidher. Wara xi jimmexxin, bdew jerżqu lejn l-bliet, sakemm il-kewba waslithom sar-raħal ġgejken ta' Betlem. Baltasar kien beħsibu jidħol Betlem u hawn ir-raj li kien għadu mixi magħhom telaqa' l-triqtu. Jien mhux ħa nidħol ġur-raħal issa, ħammur fl-għoljiet ta' madwar biex infittex l-qrabati. Dawk kollha rajja bħali u hemm għandi nsibhom. Nerġa' nitlobkom skuża tal-inkwiet li qlajtilkom dakinhar. Il-Maġi u t-tfal selmulu u waqt li r-rajja ħal merħla tiegħu lejn l-għoljiet huma bdew nersqu lejn ir-raħal ta' Betlem. Kien raħal żgħir, imma meta waslu fih indunaw li donnu kien hemm ħafna aktar nies milli normalment kien ikun hemm. Kull imkien kien iffullat, it-toroq, il-pjazzett, il-lukandi, kull imkien mimli bin-nies. Kif hawn daqshekk nies hawn barjel, jaqgħu hawn xi festa? Festa? U lex festa hi? Dan ħabba ċ-ċensiment. Imma x'inhu eżatt dan iċ-ċensiment? Anke r-rajs smajtu jsemmih l-ewwel? Biex jipprova jispjegalu qallu. Jien mort nitkellem miegħu dwar dan iċ-ċensiment xi jumejn ilu. Qallu li huwa għalhekk kien ġej Betlem. Dan iċ-ċensament ordna li jsir l-Imperatur ta' Ruma biex ikun jaf kemm għandu nies fl-Imperu tiegħu. Għalhekk kulħadd ikollu jmur jinkiteb fil-belt tiegħu u peress li hawn ħafna nies donhom li ġej minn dan ir-raħal, dawn kollha ġewgħu biex jinkitbu. Intom it-tnejn, ħallikom il-paroli u ejjew ħa niftehmu xi ħaġa. Baltasar rid ikellimhom ukoll u għalhekk sabu rokna u marru jitkellmu ftit hemm. Qegħdin fil-belt ta' Betlem. Il-kewba donna hawn waqfet u din hi wkoll il-belt tas-Sultan David. Huma ħafna l-profezziji li tkellmu fuq din il-belt. Għalhekk jien naħseb li l-aħjar ikum li nibdew infittxu biex nippruvaw insibuh f'din il-belt. Kif se nsibuh qal Brian? Ta' skemm hawn nies f'Betlem kull imkien iffullat bin-nies. Tinsiex li aħna qed infittxu s-sultan il-kbir li għadu kemm twilet. Żgur li jkun hemm xi affarijiet jew xi sunjali li jurunaw minnu. Ejjew nibdew infittxu fil-qalba tal-belt fejn hemm l-aktar djar kbar u sbieħ. U għalhekk l-orrif u żewġ tit-tfal marru fil-qalba tal-belt biex hemm jitkixfu ftit ħalli jaraw fejn is-sultan li twilet. Imkien ma raw sinjali straordinari, id-djar kienu kollha sempliċi u l-biċċa kbira minnhom kienu fqar. Ma raw ebda palazz fejn jgħix is-sultan. Iżda l-ħin ta' nofsinhar waqfu ftit biex jixtru u jieklu xi ħaġa. Brian kien għajjien, imma aktar milli jistrieħ xtaq ftit idur fis-suq ta' Betlem. Ra ħafna affarijiet sbieħ tal-fuħħar u tal-qasab u beda jixtieq li kieku kellu xi ħaġa tal-flus biex jixtri xi ħaġa. Xejn, ikollu suvenir ta' dan il-vjaġġ li issa kien beda jogħġbu mhux ħażin. U f'daqqa waħda ġietu idea. Aqta x'ħa nagħmel Barjel? Għandi l-arloġġ dak li fih il-boxla, issa m'għandniex bżonn iktar dik, impartu biex nixtri xi ħaġa. U għalhekk Brian beda jdur ħajra li ma kienet l-aktar ħaġa li xtaq. Wara ftit, sab wieħed ibih il-ħwejjeġ u drappijiet u ralu kutra veru sabiħa. Bil-għajnuna ta' Barjel irnexxi li jikkonvinċ lill-bejjieħ biex iparta ta' mal-arloġġ. U Brian ħadam jew ferħan. Wara nofsinhar komplew ifittxu u ftit daru r-raħal kollu, imma xorta ma sabux lil dak li kienu qegħdin ifittxu propjament. Bdew anke jistaqsu lil xi nies, imma lil kull min kienu jistaqsu kien ibqa' ħares lehom iċ-ċassat jew kważi bil-kemm ma jibdix jitħaq bihom. Din il-biċċa xejn ma oġbot lil Baltasar u issa wara kollox kien beda jidlem mhux ħażin. Jekk il-kewba ġabitna hawn, kif jista' jkun li ma nistgħux insibuh? Jew ħadna xi żballoħ xhom fit-triq u issa qed jidlam?
Ara, ejjew nippruvaw insibu xi rokna fejn nixtrieħu. Ippruvaw sibu xi lukanda biex dalejl noqogħdu hemm għax issa jiena noqogħdu barra. Ma kienx faċli li jsibu post f'lokanda, imma fl-aħħar Gaspar innexxu li jikkonvinċi lil wieħed biex idaħħalhom il-koll u liġbla magħhom. Qegħdin tant qrib tal-imwieled Sultan imma xorta ma nistgħux insibuh. Tibżgħux prova jagħmilhom ftit kuraġġ Melchior. Għadha nkomplu nfittxu u fl-aħħar insibuh żgur. Imma llum Betlehem kollha dorna u bqajna ma sibinihx. Imma fejn ħa naqbdu nfittxu aktar? Forsi qed infittxu ħażin aħna, qalilhom Melchior, forsi s-sultan qed infittxu mhux qed nimmaġinaw aħna, allura anke jekk narawh xorta ma narfuhx. It-tliet maġi komplew jiddiskutu dwar kif jistgħu jagħmlu biex isibuh. Imma fl-aħħar daħlu jorqduma wkoll. Brian kien minn dut jipprova jorqod, imma n-nas kien donnu sifer fart il-bot. Issa kien qed iħossu li dan il-vjaġġ kien wasal biex jispiċċa. Kien tant eċitat biex jara kif ħajispiċċa u biex jara dan l-imbierek Sultan. Ħin minnhom sema lil xi ħadd iħabbad il-bib tal-lukanda. Ta' jiġi xi ħadd ieħor biex jorqod fil-lukanda wkoll. Brian dar biex jkun jista' jara minn kien u jara raġel jitkellem ma' sit il-lukanda. Ir-raġel tera jien. U għalkemm Brian ma kienx jaf minn kien derlu li ġieli kien raħ qabel. Brian se tera wkoll ħmara barra l-lukanda u b'xi ħadd bil-qeda fuqha. Imma ma setax jara minn kien għax kien hemm wisq dlam. Wara ftit sit il-lukanda reġala l-bib u r-raġel u minn kellu miegħu baqgħu barra. Mid-dera, is-sit ma kienx sabilhom post hemm ġew. Brian reġa' prova jorqod. Imma issa nqas seta, baqa' jaħseb dwar dak ir-raġel u fejn seta' kien raħ qabel. Beda jħares lejn il-kwikeb li hawn kienu jidru ħafna sbaħ milli kien jarhom id-dar. Il-kowba l-kbira hemm kienet wieqfa fuq Betlehem. Stenna, dik kienet wieqfa jew kienet reġgħet bdiet tmixja. Kompra jħares lejha u issa ma kellux dubju kienet reġgħet bdiet tmixja. Beda jaħseb bejnu bejn ruħu tgħid inqajjem il-balta saru ngħidlu, jew ngħidlu għadha filgħodu, u dak ir-raġel min kien tgħid? Min jaħsabx post issa? Stenna ftit, naħseb naf fejn rajtu li dak ir-raġel, dak kont rajtu miexi mal-mara tiegħu fuq il-ħmara, u l-mara kienet ila. Mela dik il-mara tiegħu kienet hemm fuq il-ħmara barra. Imma wara ftit, għaddilu ħsieb ieħor. U qam jiġri qajjem lill-balta s-sar. Sidu qum, il-kowba reġa' bdiet mixja u naf għaliex. Dik il-koppja f'qira li rajna dakinhar rajthom u żgur li għalihom mixja l-kowba. Dik il-mara ta' fuq il-ħmara żgur hija ommu. Balta s-sar bil-kemm fhem kelma waħda, Brian beda jitkellem b'aġla kbira ta' skemm kien eċitat u balta s-sar kien ovvjament għadu noqsu rieqed. Meta Brian irrepeta xi tliet darbiet dak li kellu jgħidlu, balta s-sar beda jifhem xi ħaġa, u malajr qajmu lill-oħrajn u telqu fil-kess ħafna nofs tal-lejl, mexxin mill-ġdid wara l-kewba. Il-kewba bdiet mexxihom il-barra mir-raħal u wara ftit waqfet fuq post minn fejn dehr ġej ftit dawl. Possibbli hawn twielet is-sultan il-kbir. Jien naħseb li din il-kewba bdiet ħawwat issa. Il-kewba hija l-unika gwida li għandna, qallu Brian. Jeħtieġ li nafdawha, issa dal-waqt jaslu. Meta qorbu lejn il-post, bdew jaraw li kien għar irranġat fis-stalla tal-annimali. Kien hemm xi annimali imma kien hemm ukoll dik il-koppja li kien ra Brian
u magħhom kien hemm ukoll tarbija ta' twelid. Qed taraw għedtilkom xi dawk kienu, araw! Kulħadd baqa' skantat meta raw flimha faqar kien twielet is-sultan il-kbir. L-ar kien nieqes minn kull kumdità u t-tarbija kienet imqiegħda fil-maxtura tal-annimali. Imma mhux huma biss kienu ġew biex jaraw dik it-tarbija. Minn fuq l-għoliet ġew xi rajja u fosthom jaraw ukoll lil dak ir-raj li kienu ltaqgħu miegħu fil-vjaġġ li mallirhom beda jirrakkuntalhom. Kif konna qed nistruħu dal-lejl, rajna dera tal-għaġeb, ġi anġlu li qalilna li fil-belt ta' David illum twilet is-Salvatur u biex immorru nfittxuh. Wara dan, mal-anġlu naqgħdu ħafna anġlu oħra jkantaw u jfaħru lill-Alla. Aħna ġejna naġlu u wara sibna l-Messija hawn fil-għar. Il-Magi ferħu għax issa kienu ċerti li dan kien is-Sultan il-Kbir, il-Messija mwiet. Daħlu fil-għar. U hemm tawqima lil dan is-sultan. Il-Magi ftakru wkoll fir-rigali li kienu ġabu u offrewhom lill-ġenituri tiegħu. Dawn tajt kemm baqgħu skantati meta raw nies stranġieri jagħtu r-rigali l-tarbija tagħhom. Fosthom beda Melchior. Aħna ġejna minn pajjiż il-bogħod għax intbaħna li kien se jitwieled is-sultan il-kbir. Rajna l-kewba tiegħu li mexxietna sakemm sibnieh. Kemm aħna x-xurtijat li sibnieh u ġejna hawn biex nagħtuh qima. Ir-rajja wkoll irrakkuntaw il-ġrajja tagħhom u offrew ir-rigal li fqar tagħhom. Brian ħassu kuntent li fl-aħħar kienu sabu lill-Messija u li hu kellu sehem importanti. Imma meta ra dik it-tarbija fil-faqar u fil-bart, ħass qalbu tinafas. Kif alla ma għamilx li ibnu jitwieled f'post aħjar? Imma wara ftit, ftakar f'xi ħaġa. Il-kutra li strajt dal-għodu, dik mis-snienna tiegħ, tkun ir-rigal tiegħi lis-sultan il-kbir. U għandu bżonna ħafna aktar minni, mhux bħala souvenir, imma biex jużah għax qiegħed fil-bart. Għalhekk, bla ma ħassibha darbtejn, qabad il-kutra u mar u tal lilhom it-tarbija. U għena biex tattih biha. Kemm ħassu ferħan li kien għamel xi ħaġa għal ġid u donura li t-tarbija titħaqlu wkoll. Wara ftit, il-Magi reġgħu inġabru barra l-għar. Fl-aħħar, tajta l-akbar xewqa ta' ħajti għal bal tas-sar, kemm aħna x-xurtjati li rajna s-sultan il-kbir li twielet u li tajnih ir-rigali tagħna li ġibnilu. U int, Brian, kont tajnuna kbira għalina. Entna bil-boxla li uritna triq u dal-lejl kontint li ndunajt bil-post eżatt fejn twelet il-Messija. Żgur li ma konniex naslu mingħajrek u ta' dan aħna nirringrazzjawk ħafna. Brian, rid jirringrazzja lilhom ukoll. Jien nirringrazzja lilek ukoll talli ġibni fuq dan il-vjaġġ. Għall-ewwel vera ma ridtx niġi, imma aktar ma beda jgħaddi żmien, aktar beda joġobni. U issa li sibna lil-ġesu u xek għalet ommu li jismu. Inħossni tassew ferħan, anke l-fatt li tajtu xi ħaġa minn tiegħi bħala rigal. Imma issa naħseb li taqbel magħna li dan il-vjaġġ tagħna u tiegħek wasal fi tmiemu, spjegalu Melchior, wasal iż-żmien li tirritorna lejn iż-żmien u l-pajjiż tiegħek. Iva, u nħossni verament indejjaq li se nħallikom. Fil-ħajja, kollox jasal it-tmiem tiegħu, qal Gaspar. Ma' dan il-kliem, Brian beda jieħu bilt il-Magi wieħed wieħed, u anke wkoll qabżitlu dema x'ħin ġie barjellan u qallu
imnalla daqqet il-qampina tad-dar dakinhar flaxija. Senħallik Barjel, senħallik ħabib, ħad gost ħafna li sirt nafek. Madan il-kliem, Brian reġa' beda jħoss l-arja tiksaħ madwaru u rasu ddur bih. Ħassu jinstabat mal-art u bid-batija beda jipprova jqum bil-wifqa. Qam bi ftit batija u beda jserraħ mal-bir sakemm ġie ftiegħu. Iva kien ġie lura d-dar, kien hemm il-bir, it-triq bit-tarma kienet hemm, id-dwal tat-toroq hemm kienu u d-dar tiegħu kienet hemm ukoll. Il-bieb kien għadu miftuħ, għax Brian kien għadu kif ħareġ biex jara minn ġie. Wara ftit, instema li hemm issiru minn ġewwa. Brian, kemm ħaddu hemm barra? Taf lilek xi żewġ minuti. Ejja għala, għax ħadd kessaħ id-dar kollha. Brian beda jisaq bil-mod il-mod lejn il-bieb. Daħal ġewwa. Ma ġie ħadd, qallu lill-missieru, naħseb ġie xi ħadd idoq u tela għax kellu żball. Imma issa lanqas għadditlu minn moħħu kif ser jaqbad jispjegalu dwar l-alloġġ li mhux qiegħed fidaħ iktar. Tela f'kamartu u sab l-MSN miftuħ. Kien qiegħed jitkellem ma' sieħbu Manuel. Tgħid jgħidlu bil-vjaġġ li jagħmel? Naħseb, żgull li ma jemnux. U lele, ma jgħidlux. Dan kien vjaġġ personali li lilu resqu aktar qrib ta' Ġesu. Kien vjaġġ li għandu jifhem ftit aktar il-ġraja kbira tal-miliet.